Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Asiago, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, Olitalia, Valio, Le Naturelle u Dembi by Greg and Elul. Nilqakom għal-programm ieħor jiena hawnhekk għandi il-raspberries frizzati huma defrosted issa għall-programm tal-lum. Illum għandna programm veġetarjan. Għandna dish tal-aġin kif ukoll għandna cheesecake li huwa fil-verità vegan. Illum se nkun qed nuża l-oats, il-tamal, il-pistachios għal-base ta' cheesecake, qegħdin nevitaw il-buttir u x-xamiet mill-annimali u koll il-mili mhumiex magħmul bil-cream cheese u għamamul bil-cashew nuts. Insomma, dik hija il-deserta u għandi plattaġin rigatoni darba sa nkunu qegħdin nagħmlu salsa bil-piżelli, bil-puree tal-piżelli, se jkunna wkoll in-nanieħ, il-lumi, l-asparagi. Mbagħad ngħidilkom eżatt kif se nagħmlu dik ir-riċetta. Infakkarkom biex tabbinaw fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel, għafsu like hemmhekk għandna iktar minn 26,026 like membru hemmhekk, għafsu like u hemmhekk ukoll issibu fuq il-Facebook page tiegħi ir-riċetti u links u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-programm tagħna. Nibdew il-programm tal-lum mela. Qegħdin f'Novembru viċin il-milied, vurdi ftit ġimgħat il-bot miċ-ċelebrazzjoni tal-milied. Ħanibdew l-ewwel riċetta il-base ta' cheesecake. Di cheesecake hija vegan. Jien hawnhekk għandi 100 gramma toasted oats, vurdi mhumiex in-normali, huma toasted fajthom ġo taġin u sajjarthom ftit. Għandi 50 gramma pistachios. U hawnhekk għandi qisu 5-6 tamal il-medjul ta' kit-tamal it-tajjeb hekk bl-adma fin-nofs. Ovvjament neħejt il-adma u għandi wkoll kuċċerina vanilla u 35 gramma coconut oil. Again qegħdin nevitaw il-butir kif fatlek. Nibblizzjaw dawn flimkien bħalissa din nisimgħu it-tamal. Issa nitfaw il-coconut oil u ħan nitfaw il-vanilla. Issa l-medju l-dates għandhom it-sokkor naturali ġo fihom u kol sa jgħinu biex nibbindjaw il-base tal-cheesecake u kol flimkien mal-coconut oil. Għana rawa. Jiena hawnhekk illum qed nuża din il-base rectangular bil-qiegħ jinqala. U dik hija lesta. Mela. Issa importanti li jien l-ewwel nett għandi l-blowtorch, so jien mhux se nagħmel karta strazza fil-qiegħ. Din tinqala, jien bil-blowtorch kollox jinqala minn fuq. Kemm fadalli ħin? Sur direttur fadalli naqra ħin? Iva, u iva għandi ħin. Taf x'se nagħmel? Ħanerġa' nibblizzja ftit. Għax qed nara. Għandha bżonn ta' għadna iktar. Nerġa' nkomplu. Mela kull ma se nagħmel ħanafas din fil-qiegħ tat-tray, okej? Naħseb li lest issa. Okej. Dan imuraw, neħħu din. Mela ħanafas di taħlita fil-qiegħ tal-base. Hawnhekk għandna il-base ta' cheesecake lesta. Issa dik is-soltu jekk ikollna ċans nitfgħu ftit ġol friġ issa nkompli. Issa kif għatilkom di cheesecake illum hija vegan. M'hemmx cream cheese, m'hemmx mascarpone, m'hemmx butir, m'hemm xejnek. Issa biex nagħmlu din iċ-cheesecake l-ewwel qed għandna bżonn il-frott. Jien hawnhekk għandi l-frozen berries. Dawn huma defrosted, hawnhekk għandi raspberries. Li se nagħmel dal-pakkett għandu 300 gramma. Jien issa nitfa' jisu 150 gramma minn dawn il-berries hawnhekk
ġewwa din liquidizer. Kif għattilkom mhumiex friżati, okay? Biżżejjed hekk. Issa li se nagħmel ħanniblizzjom ftit biex nagħmlu tip ta' pulp. Okay, mela dawk kienu jisu 150 gramma frozen berries. Jien qed nuża raspberries. Tistgħu tużaw mixed fruit berries li tridu intkom. Hawnhekk dieħel għandna il-coconut oil, once again. Għandna l-qoxra maħkuka tal-ummija u l-meraq tal-ummija. Għandna l-maple syrup, xi 80 gramma. Infakkarkom li r-riċetti ssibuhom fuq il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel issib l-ittratt u ikklikja fuq dak l-ittratt ukoll fuq il-website aceline.media nimżaħ ftit idejja. U għandna hawnhekk 200 gramma cashew nuts, iżda biex tagħmel il-vegan cheesecake għandek bżonn il-cashew nuts. Importanti dawn ikunu mingħajr qox ovvjament, inxarbuhom minn inqas 6 sigħat ġol ilma, l-ilma twadbu hemm, jew millum għal-għada jew 6 sigħat, dawn huma lesti. Issa li se nżid ukoll hawnhekk għandi il-coconut milk, okay? Ħaniftħu bil-mod. Dan ikollu staff krema u saf ilma. Li sa nagħmel ħanipprova naqla kemm nista' mill-krema. Issa idealment il-krema biss irridu. Hemmhekk tiġina naqra xotta nistgħu nitfgħu ftit minn dak il-ilma. U nibblizzjaw kollox flimkien. Importanti li nġibuha fina ħafna. Issa li sa nżid hawnhekk għandi il-aga huwa seaweed, huwa naturali, huwa tip ta' ġelatina mhux magħmul bl-għadam tal-ħanżir bl-għadam, huwa magħmul mill-seaweed, okay? So importanti li nużaw dan ġo cheesecake vegan, dan kull ma għamilt żewġ imarif u ħallejthom fuq in-nar. U dawk dieħlin hawnhekk ukoll. All right, ħankompli nibblizzja. Kulur verament sabiħ hawnhekk. Li kollox sew. Tajjeb ħafna. Issa importanti li tfgħu laga x'dak sa jgħin biex naqdu iċ-cheesecake, okay? Issa kull ma se nagħmlu dit-taħlita tmur hawnhekk. Issa min dit-cheesecake ma jgħinha b'xejn biex taqgħad u jitfgħuha ġol freezer jisservuha iktar tip ta' friżata minn li kif sa nserviha jien. Jien iktar inħobb nitfala dik it-tip ta' aga li satejn biex taqgħad u nserviha room temperature. Mela, jien kull ma sa nagħmel ħaniċċattja waħda sew bil-mod u nitfaħħa ġol freezer biex taqgħad imma fil-freezer mhux għax irrid nifriżha għax il-programm huwa maġġel u rrida taqgħod iktar malaj. Ħankompli hawnhekk. Għandi bżonn l-asparagus għal riċetta li jmiss. Fil-fatt, hawnhekk għandi l-asparagus ħanamlu plattaġin verament tajjeb. Issa li għamilt, hawnhekk għandi xi 150 ml, jisu 200 ml vegetable stock hawnhekk qed insaħħnu. Miegħu ħanżidu dawn l-affarijiet. Għandna il-piżelli tal-friża, għandna bżonn jisu 150 gramma u ħanamlu tip ta' puree. Issa għal din ir-riċetta wkoll ħanużaw l-asparagus. Issa li se nagħmel huwa dan.
L-asparagus tips il-biċċiet ta' fuq ħansalvhom, ħanużhom iktar tard. Ħanġib sikkina. Nagħmlu dawn hawn. Mela it-tips il-biċċiet ta' fuq dawn ħanżommuhom. Wudri dawn hawnhekk. Intaraw? Dawk inwarbuhom, ħanagħmilhom hawnhekk għalissa. U l-kumplament dawn l-affarijiet ħanaqsmuhom u nitfgħuhom mal-piżelli. Issa diġà trimjajthom fuq dik il-biċċa jebsa minn isfel, diġà kont nikħejta. Ħanżidu ftit bżar u milħ. U kull ma rridu nagħmlu insajru l-piżelli għal ftit minuti biss. Once li nsajruh ħanneħuh minn fuq in-nar u ħanżidu hawnhekk il-nanieħ frisk. Mela stock, piżelli tal-friża, asparagus, u mbagħad inżidu il-nanieħ. Li se nagħmel hawnhekk ukoll nixtieq nurikom dan. Qabel beda l-programm sajjart il-globe tat-tewm hawnhekk qegħdin tarawha mela neħħejtilha l-wiċċ, ftit żejt ta' żebbuġa bżar u milħ u għamilta ġol foil u kebbibta u sajjarta ġol forn għal qisu nofsija 25 minuta nofsija. Li jiġri huwa dan. It-towm isir minn ġewwa u jiġi qisu paste. U hekk nagħmel hekk. Il-min. Qed taraħ dak huwa li rridu għal din ir-riċetta. Norikom iktar tard kif se nużaw. Mela tinsewx, l-asparagi stems marru hawnhekk ġol kazzola. Qed nistenna li l-kazzola tiftaħ tali ħalli nsajru dawk il-biżelli. Kellna stock, l-asparagi stems u l-piżelli. Once li dak ħadu ftit ħin ta' tissir, ħanneħu minn fuq in-nar, inżidu in-nanieħ frisk u nibblizzjawh, okay? Biex jagħmel it-salsa ta' din ir-riċetta. Ħankompli nipprepara biex nibda naqli. U hawnhekk kien ħanipprepara, insomma ħankompli nipprepara l-aġin. Hawnhekk kien għandi l-aġin ir-rigatoni, dan għandna bżonn nitfgħu 250-300 grams, dak biżejjed hemmhekk, dak daħal ġol misħun, inħawduh sew u nkomplu ir-riċetta. Mela dik it-taħlita ta' piżelli u l-asparagus hawnhekk dieħla ġol liquidizer għandna n-nanieħ. U dik kull ma rridu nagħmlu nibblizzjawha flimkien. Komplement ta' ingredjenti, mela ħallejt il-latu x'imkien issa mur inġibu. Mela ħankomplu. Mela l-aġina tisir, hawnhekk għandi ftit spring onions imqattajn, ħanżidu hawnhekk dawk it-tips tal-asparagi. Da sugu li ħireġ hawnhekk. Tajjeb ħafna. Dak vera jagħmel toma tajba. Ħanimsa ftit idejja. Bżar u milħ. Kull ma rridu nagħmlu fil-verità insajru l-asparagi, ma tantx qed taraw bħalissa, imma issa ħanżidu dal-puree u għandna ftit mascarpone. Għandi ftit hawnhekk, jidħol hemmhekk. Issa l-aġina tisir. Grazzi Steve. Tajjeb. Nice. Ħanħawdu hawnhekk. Issa, ma ssibx full frisk bħalissa, hawnhekk għandi ftit full imqaxxar tal-friża. Ovvjament m'għandux bżonn ħafna ħin tat-tissir. Għandi bżonn ukoll mascarpone cheese, hawnhekk għandi l-mascarpone, hija riċetta vera ħafifa u ta' malajr di riċetta. Żewġ imaref mascarpone sejrin hawnhekk. U mbagħad inżidu dak il-pea puree. Għandi wkoll ftit lumi, kelli l-ħakkieka,
il-qoxxa tal-lumi. Għandna dik il-cheesecake qiegħda tissettja, taqat. U hawnhekk dab dak il-mascarpone kellna l-ful u dieħel ftit minn dan il-puree bħala salsa. Nħawdu kollox flimkien. U hawnhekk għandna l-bażi tal-aġin tagħna. Dak lest, kol ma rridu nagħmlu issa insaffu l-aġin meta jkun imsajjar ara xi tjubija, kuluri sbieħ. Kol ma rridu nagħmlu insaffu l-aġin, inżiduh u nservuh. Hawnhekk għandna it-salsa kremuża tal-puree bil-mascarpone, asparaġi, kellna wkoll il-ful dak lest. Ħannieħuh minn hawn. Xi rridu nagħmlu sejrin għal ftit minuti ta' pubbliċità, okay? U niġu lura biex inservu l-ikel tal-lum. Għandna cheesecake vegan u għandna wkoll tal-vegetarian pastime hawn hemmhekk. U hawnhekk għandna lesti biex inservu l-platti tal-lum. Palessi din taraw dak l-aġin l-aġin vegetarian, kellna l-rigatoni għamilna dik it-salsa bil-mascarpone u l-puree, kellna n-nanieħ u kellna dak it-tewm li jinsajjart fil-forn u ħareġ dak is-sugu tat-tewm. Kellna wkoll asparaġi, il-lumi u żejjin ftit fwarar fin-nofs u ftit pine nuts. U hawnhekk għandna d-dessert, id-dessert li hija vegan. Hawnhekk għamilna dik il-vegan cheesecake hemmhekk bil-raspberries, il-frozen raspberries, kellna l-coconut milk, il-base kien bit-tamal, pistachios and toasted oats, maple syrup u vanilla. U mbagħad it-taħlita kellha il-coconut cream, kellna il-maple syrup, il-frozen raspberries. Insomma, żewġ riċetti verament tajbin, waħda vegan u waħda vegetarian. Infakkarhom biex segwu il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel u l-website aceline.media. Nintaqgħu għal programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Asiago, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, Olitalia, Valio, Le Naturelle u Dembi by Greg and Elul.